Ixer innafa, meta konna flimkien immorru fl-arena tal-Iljuni fuq Xarabank, weħedna, konna kunu forsi nof tużana, jow tużana, imdawrin b'nies illi kolla kienu iddottrinati biex idaħlu l-Malta fl-Unjoni Ewropea, però ma konniex nibżaw, u xeren kienet waħda minn dawk l-aktar li ma tibżax, u bl-argumenti tagħha konna ma ngħidx inħarbtuhom, imma kienu jsibuha diffiċli biex jirrispondu għall-argumenti li konna nagħmlu. Jiena ċert illi jekk xeren bl-għajluna ta' kull wieħed waħda minna issipposta fil-Parlament Ewropew se tkun waħda mill-aqwa membri parlamentari li se jkun hemm fil-Parlament Ewropew wara s-sitta ta' Ġunju. Nirringrazzjak. Kemm qed tieħu gost nara dawn il-gruppi minn pajjiżi differenti ta' Malta, edinaw alla volja llum hija ġurnata fejn hemm ċerti obbligi reliġjużi, imma xorta qegħdin inħossu l-impenn politiku tagħna illi nkunu miġburin hawnhekk biex nuru s-solidarjetà ma' waħda mill-iktar iddedikati illi għandna fost it-tim tajjeb ħafna ta' kandidati għall-Parlament tal-Ewropa. Et ovvjament ngħid għal xarin għax mhux biss dedikazzjoni illi nara li għandha, imma nsemmi wkoll il-kompetenza tagħha. Imma aħna rridu lin-nies tagħna li ħajkunu qegħdin ġewwa l-Parlament li jkollhom il-konfidenza, ikollhom diġà l-familjarità, ikollhom diġà l-konoxxenza ta' fejn huma in-nies taċ-ċivil ta' Brussels biex imorru hemm ġewwa ħabtu l-bibin fi simna. U għal dan jiena nirrakkomanda tas-sow illi tieħdu ħsieb fil-vot tagħkom lil xahar Ellul Bonifi. Nirringrazzjakom u nħeġġitkom tagħtu l-appoġġ sieħ lil xahar bħala waħda mill-iktar dedikata u kompetenti fit-tim li għandna għall-Parlament tal-Ewropew. Il-Parlament Ewropew l-ebda grupp politiku mandu il-maġġoranza. Hemm seba' gruppi politiċi u dawn il-gruppi bil-fors iridu jaħdmu flimkien jekk ikun hemm rapport illi jridu jaħdmu biex dak ir-rapport jgħaddi. U għalhekk importanti li inti tkun bnejt kuntatti ma' diversi membri parlamentari minn gruppi differenti biex meta inti vera jkollok bżonn vot favur pajjiżek tista' ddur fuqhom biex huma jivvotaw favur dak ir-rapport. U da' x-xogħol l-aktar li jsir fil-Parlament Ewropew, dak li jgħidulu lobbying, illi inti tkun kapaċi tillobbja kemm jista' ma' gruppi differenti fil-Parlament Ewropew biex finalment tkun tista' tiddefendi l-interess tal-ħaddiema u l-interess ta' finalment ta' pajjiżek. Dawk il-wegħdi li saru qabel ir-referendum illi jiena għadni ma nsejthomx għax jiena kont dak iż-żmien parti mill-kampanja. Il-wegħdi li jagħmel il-kaċċaturi u n-nassaba b'ritra li kien batilhom f'April tal-2003. Il-ħaddiema tat-tarsla, il-ħaddiema tal-fabriki, il-ħaddiema Maltin illi qed jiġu mixħuda dritt tax-xogħol. Dawk li huma ta' mezz-età u tilfu xogħol u ma jistgħux isibu xogħol. Dawk kollha kienu wegħdi ta' qabel ir-referendum illi wegħdhom illi jistgħu iserħu moħħhom illi jekk jivvutaw iva lill-Partit Nazzjonalista u iva l-Unjoni Ewropea ħajkollhom moħħhom mistrieħ. U jiena għalhekk irid inkun hemm fil-Parlament Ewropew biex niddefendi l-interess tal-ħaddiem Malti għax aħna l-partit tal-ħaddiema. Niddefendi l-interess ta' kull ċittadin, tal-azjendi, tal-industrija, tal-lokalitajiet tagħna, is-saħħa, l-edukazzjoni, il-fondi, l-immigrazzjoni irregolari li llum sirna frontiera tal-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Ewropea mhux qed tismana. Allura importanti li jkun hemm vuċi soda illi ta' kull xahar fil-plenarja titkellem fuq dawn l-affarijiet l-aħwa. Għax jekk ma niddefendux aħna lil pajjiżna ħadd l-ebda barrani minn Brussels mhux se